F'attività politika qrib il-monument fil-Birgu l-mexxej Laburista Robert Abela qabbel lilu nnifsu għal aktar minn darba mal-eks mexxej Soċjalista l-Perit Domintov. Lejlet il-festa tal-31 ta' Marzu Abela prova jiġbed is-simpatija tal-Laburisti li fl-elezzjoni ta' tmiem il-ġimgħa għażlu li jastjenu milli jivvutaw saħansitra billi kwota lil Perit Mintov u l-frażi li bija kien jalaq kull diskors. Għawdex u Malta l-ewwel u qabel kollox! Dwar id-deċiżjonijiet illi għamel fl-aħħar sigħat bil-ħolqien tal-Kabinet għat-tieni leġislatura tiegħu Abela qal li l-Kabinet jirrifletti t-tiġdid u dan minkejja għal darb'oħra inkluda persuni li ilhom fl-amministrazzjoni saħansitra minn żmien Joseph Muscat. Imbagħad fost il-ftit tiġdid li għamel fil-Kabinet hemm Alison Zerafa Civelli, oħt il-mara tiegħu li kienet waħda mill-preferuti tant li tefaħħa segretarju parlamentari. Min-naħa l-oħra persuni li fl-aħħar snin ma kinux daqstant qrib tiegħu warrabhom min-nofs jew trasferihom f'setturi differenti. Intant fid-diskors tiegħu għalkemm irrefera għal politiċi tal-passat Abela m'għamel l-ebda referenza għal predeċessur tiegħu Joseph Muscat għalkemm ipprova jagħmel tiegħu it-terminu ta' moviment kif Muscat kien jirreferi għal Partit Laburista.